These church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Daw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina l-grazzja mulej Alla tagħna li nistennew bil-ħerqa l-miġja ta' Kristu ibnek biex meta jiġu jħabbat isibna nisru fit-talb u ferħana fit-tifħir tiegħu. U li għallam jekk jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-kelma li ġiet fdera lil Iżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Għad jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej tola l-fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa il-fuq mill-għoljiet. Leja għad jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli għad jiġu u jgħidu. Ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u biex nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-talim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenzi bejn ħafna popli. U huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanezz tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuhiex iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem, ngħidu flimkien. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leja it-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej, ngħidu flimkien. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Itolbu s-slim għal Ġerusalem, ħajkolkom is-slim dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-slim ġewwa l-ħitan tiegħek
u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Ngħidu flimkien Immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbibi ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq ikolli aktar ġid. Ngħidu flimkien Immorru ferħana f'dar il-mulej. Mulej Alla tagħna ejja ħateħlisna. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuq ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għand il-qaddej mixħut mifluċ u batut wisq. Qalu Ġesu: niġi biex infejqu. Qallu ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jfieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jinsessa għandi soldati taħti, il-wieħed ngħidlu mur u jmur. Lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi. U lill-isir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna tas-smawiet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Lil wieħed ngħidlu mur u jmur. Lill-ieħor ngħidlu ejja u jiġi. Dan huwa l-kliem taċ-ċenturjun li smajna fl-Evanġelju llum meta kien qed jitkellem ma' Ġesu. Qed jgħidlu l-esperjenza tiegħu kif għall-kelma tiegħu in-nies li kellu miegħu kienu jobdu, kien hemm dixxilpina. Ġib lejra kultant dan iċ-ċenturjun ta' kif kienu jimxu l-affarijiet hemmhekk man-nies li kien jieħu ħsieb. Imma kellu għaddej li kien marit ħafna u li dan ma setax jgħidlu kun infejjaq u jfieq. Kien jaf però illi kien hemm Ġesu illi kellu din il-qawwa. U għalhekk rajna fl-Evanġelju kif imur isib il-Ġesu u jitolbu bil-ħerqa biex ifejjaqlu lill-qaddej tiegħu li kien mifluċ u batut wisq. Ħarsu ftit lejn iċ-ċenturjun u lejn Ġesu. ċenturjun jallimna ħafna. Kien bniedem illi iħobb lin-nies tiegħu. Għalih kull persuna kienet importanti. Dal-qaddej li kien marit sab fiċ-ċenturjun xi ħadd li jinteressaħ mill-pożizzjoni tiegħu, mill-ħajja tiegħu u għamel minn kollox biex jista' jwassallu l-fejqan. Kien bniedem li jħobb, kien bniedem determinat. Illa għaliex meta hu stess b'ebda mod ma seta' isib il-fejqan għal dal-qaddej, però mar biex isib il-Ġesu jitolbu bil-ħerqa. U kien bniedem ta' fidi kbira. Ta' fidi illi mexxietu għalkemm ma kienx wieħed mill-poplu ludi
biex imur għand Ġesu u biex jistqar kemm jemmen fil-kelma ta' Ġesu. Illa għaliex għalih kellu tant fidi kbira li kien biżżejjed li Ġesu jgħid kelma mill-bogħod m'hemmx għalfejn jiġi ħdejn il-qaddej, kelma mill-bogħod biżżejjed biex lil dan il-qaddej tfejqu. Ara kemm jallimna iċ-ċenturjun x'eżempju sabiħ għall-ħajja tagħna. Ħarħarsu lejn Ġesu. U li jolqotna f'Ġesu huwa dejjem kif għalih kull persuna hija importanti u jieħu azzjoni mal-ewwel. Hawnhekk kif dan ġie jgħidlu li għandu għaddej marit ħafna, Ġesu jgħidlu mal-ewwel niġi jien infejqu. Mal-ewwel. Illa għaliex Ġesu għalih kull bniedem speċjalment li huwa fil-bżonn, li huwa batut, li għaddej minn tbatija, u importanti jagħtih l-attenzjoni sħiħa. U nafu kif Ġesu hekk dejjem mexa ma' kulħadd, u anzi hawn jurina kif ma jagħmilx distinzjoni Ġesu ta' razza, ta' reliġjon, imma l-imħabba tiegħu hija lejn kulħadd. Fl-aħħar jgħid fil-fatt meta jfaħħar lill-fidi ta' dan iċ-ċenturjun jgħid jiġu ħafna mill-vant u mill-punent joqogħdu fuq il-mejta ma' Abraham, ma' Iżak, ma' Ġakob fis-satna ta' Smawiet qed jgħid illi s-sejħa ta' Alla mhix marbuta ma' xi ħadd partikolari jew xi grupp jew razza jew nazzjon partikolari, imma hija miftuħa l kulħadd. Dan huwa Ġesu li l-imħabba tiegħu hija l-imħabba lejn kulħadd. Hawnhekk Ġesu ifaħħar il-fidi ta' dan iċ-ċenturjun. U jgħid f'ħadd Iżrael ma sibt fidi bħal din. Issa aħna nitalmu ħafna minn dan l-episodju, huwa interessanti ħafna li tant baqgħet importanti din il-ġrajja li aħna nirrepetu fil-quddiesa il-kliem taċ-ċenturjun. Iċ-ċenturjun meta Ġesu qal li jiġi biex ifejqu qallu hekk il-Ġesu, Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. Aħna fil-quddiesa propju qabel it-qarbin meta is-saċerdot jurina lil Ġesu jgħidilna dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, aħna ngħidu mulej ma jistħoqlix li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Għadna nirrepetu dal-kliem taċ-ċenturjun, kliem ta' fidi qawwija u kliem li jgħinna narfu tassew kemm nitalmu minn dan l-episodju għal-ħajja tagħna. Hija fidi li bħal tiegħu għandha tkun imsieħba ma' determinazzjoni biex nagħmlu l-ġid. Il-fidi f'Ġesu qatt ma tħallina lilna passivi jew magħluqin fina nfusna, imma tmexxina biex nagħmlu l-ġid u speċjalment bħal m'għamel dan iċ-ċenturjun infittxu l-ġid ta' dawk li huma fil-bżonn. Jew nitolbu l-mulej llum, nitolbuh mulej saħħaħ fina il-fidi. Ejna biex l-Ewkaristija tkun l-esperjenza li fiha niċċelebraw din il-fidi tagħna fik, inti li tfejjaqna speċjalment minn ġewwa fl-ispirtu tagħna, u inti li tagħtina l-qawwa biex dejjem infittxu li nagħmlu l-ġid.
Resqu s-sat tal-bit tagħna lill-Alla, fiduċja kbira li huwa dejjem jagħtina dak li huwa taġġid talina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex il-fidi tagħna tmexxina u tatina l-qawwa determinazzjoni biex aħna nagħmlu l-ġid l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għanuna tiegħek il-morda kollha nitolbuk mulej għal-morda fl-isptarijiet, fid-djar tagħhom, speċjalment dawk li qegħdin ukoll għall-kura barra minn Malta wkoll u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħarjiem mulej il-qaħħom fi ħdanek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel il-qima li nagħtuk bihom fuq l-art, tħejjina l-frott tal-fidwa li int tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjiet minn qabel. U fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebt tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, inbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati għall-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal
ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxeret għalikom huwa l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejtiek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba uħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħid nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamil mulej li l-misteri li jom inġbarna jkunu taġita lina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma dak li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwasslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stali napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Nofru dan ir-Rużarju llum għal dawk li huma bla dar biex isibu l-għajnuna li għandhom bżonn fil-qagħda diffiċli tagħhom.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna u qafmana glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omla li kismat talbtana dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera r-ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia mimlija mulejmijek imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju.
Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenera weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna tobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera u kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għalli ċaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibkun għalfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tana. Dawar lina daklajnin tijek tal-ħnina u rina wara dan t-turufnament il-ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. Uħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla tlopalina mitimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier Eternalla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Muxebba. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. Liżjed safja. Itlopalina. Liżjed nadifa. Itlopalina. Blateba. Itlopalina. Li tissoq l-imħabba. Itlopalina. Tal-aġeb. Itlopalina. Tal-parir tajjeb. Itlopalina. Ta' min ħalaqna. Itlopalina. Ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlopalina. Bib ta' sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Seħħa tal-morda. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Kien tal-mitimbin. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Enna lina. Itlopalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju
Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-għawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xita' u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parusca s-sismu taħħa, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.